Brillanti Dance. Kull nhar ta' ġimgħa fit-8:30 dejjem fuq One. Bħalissa pitturi minn 20 artist qed ikomplu jikxfu sbuħija tal-Park tal-Inwadar. Dawn il-pitturi huma magħmula minn mezzi differenti fosthom l-akwarelli, żejt fuq it-tila u l-kulur bil-pinna. Kull artist uża l-istil personali tiegħu sabiex jirrifletti sbuħija tal-akbar park naturali fin-nofsinhar ta' Malta. Din il-wirja li qed tittella bil-kollaborazzjoni tal-Bord tal-Governanza tal-Park tal-Inwadar, Ambjent Malta u l-Ministeru għall-Ambjent se tibqa' miftuħa sa nhar il-Ħadd 5 ta' Marzu. Preżenti għal ftuħ ta' din il-wirja kien hemm il-Ministru għall-Ambjent Mirjam Dalli u ċ-Chairman tal-Bord tal-Governanza Dr. Steve Borch. Is-Sur Borch spjega kif il-ħsieb ewlieni tal-Bord huwa li permezz ta' din l-inizjattiva joħroġ aktar ċar mal-pubbliku il-preġju naturali u storiku li jġor miegħu il-park. Jiena kburi ħafna bil-konkurrenza ta' 20 artist li qed joffru perspettiva artistika tagħhom ta' mkejjem fil-Park Nazzjonali. Dan biex jollu l-prestiġju tal-park u żżid l-għoża fost il-poplu li qed japprezzaw dan il-post li huwa beraħ għall-pubbliku. Din hija t-tieni edizzjoni tal-wirja tarti fil-park bilan li tiżdied l-għoża lejn dan il-park mill-pubbliku. Wieħed mill-artisti Ethelbert Perini qal li huwa jiftakar lil park fi żmien meta kien miżbla u bekk bħala artist issa japprezza aktar iż-sbuħija tiegħu. L-affarijiet li hemm sbieħ f'dal-park huwa li tmur hemmhekk tol ħin tiegħek u tpenġi postijiet irkejjen ta' dal-park li għandu features ta' baħar, veġetazzjoni, asafar, ħlejja oħra naturali u tkun hemmhekk fuq post tapprezza żgur dal-affarijiet. Il-Bord żomm ukoll kopja diġitali tax-xogħlijiet sabiex jiġu użati f'inizjattivi ta' informazzjoni marbuta mal-park. Il-pitturi mill-ewwel edizzjoni ta' din il-wirja qed jiġu esebiti fil-kalendarju kommemorattiv li pubblika l-Bord għal din is-sena. Parti midħul tal-beħ se jmur għal karità. Aktar informazzjoni tinsab fuq is-sit inwadar.com jew fuq il-paġna ta' Facebook Inwadar National Nature and History Park.